Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola żaret il-Polonja fejn kellha laqgħa mal-Prim Ministru Donald Tusk, l-eks-President tal-Kunsill Ewropew. Matul il-laqgħa żewġ mexxejja ddiskutew il-prijoritajiet tal-mandat il-ġdid tal-Parlament Ewropew u anke fost l-oħrajn it-tisħiħ tal-appoġġ lill-Ukrajna. Minbarra taħdidiet ta' livell għoli il-President Metsola marret ukoll fil-belt ta' Olsztyn fejn ġiet milquha b'entużjażmu minn folla kbira ta' żgħażagħ illi kienu qed jipparteċipaw fl-avveniment Campus il-Polonja tal-Futur. Waqt l-attività l-President Metsola semmet il-perspettiva tal-ġenerazzjoni żagħżugħa u ddiskutiet l-isfidi li qed tiffaċċja l-Unjoni Ewropea għas-snin li ġejjin. Il-President Metsola qalet li hija onorata li kienet fost il-ġenerazzjoni żagħżugħa ta' mexxejja Pollakki u Ewropej futuri fejn setgħu jimpenjaw ruħhom b'mod miftuħ u ħieles u jiddiskutu l-aktar kwistjonijiet pertinenti għad-demokraziji Ewropej. Meta indirizzat mistoqsijiet li saru mill-parteċipanti, il-President tal-Parlament Ewropew tkellmet fuq għadd ta' prijoritajiet ewlenin li t-terminu l-ġdid jeħtieġ li jiffoka fuqhom. Hija qalet li l-Unjoni Ewropea hemm bżonn tiffoka fuq il-ġlieda kontra influenzi barranin bħad diżinformazzjoni, il-miżinformazzjoni u manipulazzjoni li twassal għal radikalizzazzjoni u xettiġiżmu dejjem akbar fis-soċjetajiet. Il-President Metsola ħeġġet lill-istudenti biex jinvolvu ruhom u konkludiet b'appell sabiex iż-żgħażagħ jimpenjaw ruhom isibu kawża u jiġġieldu għaliha.